Wara li ftit tal-jimilu ntemm il-ġbit tal-film 13 Hours taħt id-direzzjoni ta' Michael Bay, f'Settembru li ġej Malta se terġa' tospita numru ta' atturi ta' fama internazzjonali għal ġbit tal-film Time Out of Mind. F'dan il-film mistennija jieħdu sehem madwar 3000 persuna bħala extras u wara li saret sejħa pubblika t-tnejn kienet l-aħħar ġurnata li matula setgħu japplikaw persuni interessati. Kif ikkonfermat magħna Brenda Camilleri, n-nies ikkonkorrew biħġarhom b'mijiet jirreġistraw isimhom. Nis laqgħu bil-qalb sort of din is-sejħa tagħna, ġew ħafna nies kemm il-ġimgħa kemm is-sibt u kemm illum. Illum għadna daqsxejn kmieni, ġifieri qed nistennew li ħajbqgħu jiġu iktar nies fil-fatt fuq huwa buzzing kif ngħidu bl-Ingliż. Iva, morna tajjeb, però nistennew li jiġu iktar nies matul il-ġurnata. Nistgħu ngħidu li quddiem l-Istitut Kattoliku inġabru kull xorta ta' nies minn anzjani sa żgħażagħ il-koll bħeġġa biex ikunu parti minn din il-produzzjoni. Staqsejna lil xi wħud dwar jekk din kienx l-ewwel darba li ttantaw xortihom fir-rextar. Yes, first time. Ili. Għamilt Agora, ġo Troy, u Gladiators u xitnej oħra. L-ewwel darba. Din hija forsi l-17 darba. Tista' semmila allura xi films li ħadsem fihom? Kelli Troy, Gladiator, kelli l-ukoll Comandolfino. L-ewwel darba. L-esperjenza sabiħa naħseb qatt ma pprovajta qabel. Li għadu kif speċċaw wieħed kont magħhom ukoll. Iżda x'kienet il-motivazzjoni wara l-applikazzjoni tagħhom? It's a challenge, let's say it's a challenge, new challenge, yeah. Immur hemmhekk nintaqa' man-nies, nintaqa' marba' ħbieb, nintaqa' ma' nies ġodda. Nieħu pjaċir niġi tiltaqa' ma' nies ġodda, għandek esperjenza sabiħa wkoll. Ifhimni xtaqt li naħseb nirrexta xi ħaġa. Issa naraw. Innaħu pjaċir, narhom jaħdmu. Għax ma nagħmel xejn id-dara li qed niġi u nqatt' ftit ħin u tiltaqa' ma' ħafna nies u taħħal xi ħaġa wkoll. Għalkemm l-applikazzjonijiet issa għalqu, Brenda Camilleri fissret li min ma laħaqx japplika biex jipparteċipa f'Time Out of Mind għandu ċans jagħmel dan fil-jiem li ġejjin. Min ma jilħaqx japplika jista' jċempel jew jibgħat email, in-number huwa 7704 7628 u l-email address huwa talent@brendacamilleri.com. Japplikaw ukoll dawk li huma taħt 18-il sena b'dan il-metodu.